Ġurnata oħra ta' attivitajiet u laqgħat f'Għawdex rat il-Prim Ministru Joseph Muscat jagħmel żjara f'Taċċawla r-Raba' Għawdex. F'Taċċawla l-Prim Ministru tkellem dwar is-sinjal ċar li l-Gvern rid jagħti lill-politika dwar l-oqsma ta' djar. Fil-fatt din iż-żona hija eżempju ta' dan. Wara l-bidla fil-Gvern b'mod immedjat il-Ministeru għal Għawdex ħass il-ħtieġa li jsir xogħol ta' manutenzjoni f'dan il-qasam ta' djar fir-Raba' Għawdex. Il-Prim Ministru qal l-istudju wieħed wara l-ieħor jindika l-ambjent fejn joqogħdu n-nies jirrifletti wkoll il-livell tgħixin tal-istess komunità. Fost ix-xogħlijiet li diġà saru f'din iż-żona kien hemm dawk fil-komun ta' diversi blokki. Dawn kienu jinkludu tiswiet tal-galleriji kif ukoll fost l-oħrajn sistema ġdida tad-dawl fil-komun, l-installar tal-interkom, tibdil ta' madum, żeba' u tikħil, railings tat-taraġġ kif ukoll tiswiet tal-bibien prinċipali. Issa tisir xogħol fuq partijiet oħra. Semma kif hemm ukoll skema ġdida sir Siddarek li minna ser jibbenefikaw ir-resident Taċċawla li jixtiequ japplikaw sabiex jixtru l-proprjetà fejn joqogħdu.